Jintħalt fil-politika sabiex b'ħidmieti nipprova nħalli Malta aħjar milli sibta. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'intervista waqt programm soċjo-reliġjuż fuq Shake TV fejn insista li huwa li jinsab fil-politika sabiex uliedna ma jerġgħux jgħixu snin 80 u biex tassew inwasslu politika illi taħseb fil-ġid komuni. Adrian Delija saħaq li jinsab konvint li minkejja taqlib li l-Partit Nazzjonalista preżentament għaddej minnu hawn ħafna nies li qed jistennew il-mument tagħhom sabiex jikkontribwixxu fir-rikostruzzjoni tal-partit. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li huwa essenzjali mhux biss li l-Partit Nazzjonalista jkun b'saħħtu iżda li pajjiżna jkollu oppożizzjoni soda sabiex tissielet għal ġustizzja u l-verità. Għaldaqstant, Adrian Delija qal li minkejja dan huwa żmien diffiċli huwa jinsab mimli enerġija sabiex jibqa' jitħabbat konvinzjoni għat-twemmin u l-viżjoni li għandu għall-Partit Nazzjonalista. Huwa saħaq li jinsab konvint u konxju illi preżentament hawn partitarji nazzjonalisti li jinsabu mweġġa jew konfużi, iżda jinsab konfidenti illi din il-problema se tkun qed tissolva. Mistoqsi dwar il-pakketti li kisbet Malta mill-Unjoni Ewropea s-7 snin li ġejjin, Adrian Delija saħaq li fatwalment il-pakkett li pajjiżna ħa huwa prattikament l-istess bħal dak li kien kiseb Partit Nazzjonalista fil-Gvern fl-2013. Dan meta wieħed inaqqas il-kontribuzzjoni ta' aktar minn biljun euro li Malta trid toħroġ. Fit-tmiem l-intervista Adrian Delija saħaq illi jixtieq jibqa' mfakkar bħala politiku li dejjem ħadem sabiex jissaħħaħ iċ-ċittadin iż-żgħir u l-bniedem illi irnexxielu jirritorna l-Partit Nazzjonalista għand in-nies fejn b'konvinzjoni dejjem ħadem għal ġid komuni.